Grazzi Glenn. Nsellimlek, lilek, l-spettaturi u l-Mark. Glenn. Ħalli ma nkissirx kollox. Ma biex. Glenn qiegħed magħna llum ukoll biex ovvjament insiru nafu aktar qrib lil-Glenn. Glenn huwa persuna dejjem narawha ferrieħa. U l-ewwel mistoqsija li xtieq nagħmel lil-Glenn. Glenn għalkemm huwa persuna pożittiva ħafna dejjem ferrieħ, biss Glenn ikollu l-problemi tiegħu wkoll. Bħal kulħadd. Bħal kulħadd. U ma bħal kulħadd jiena Glenn, bħal kulħadd l-istess. Imma dak li jkun forsi jarak barra u jarak mod differenti. Jgħidu x'ġaralu Glenn illum. Imma Glenn huwa persuna umana bħal kulħadd li jkollu l-problemi tiegħu. Imma naf li tipprova tkisser. U nipprovi speċjalment meta nkun ma tkellemek barra fit-triq, fis-sens dak li l-affarijiet tiegħi personali, ovvjament nipprova nżommhom ma li personali. Li jibsa dik. Ma tantx noħroġ barra u jekk kellimni xi ħadd, pereżempju ħanuru l-buri. Tkaxkar miegħek il-problemi tiegħek. Nipprova nżomm mbagħad tħallim il-bibi bil-ġewwa pejċibikja pereżempju. Mhux hekk? Imma kollu bħal kulħadd. Imma nipprova wkoll dejjem ħermen li jekk tiġri li xi ħaġa l-bidu bħal kulħadd forsi nara vera bi kbira u nara problema l-biċċa xogħol taf kif. Ma jgħaddilek malajr. Imma mbagħad nipprova ngħid isma' minn di, x'nista' nieħu tajjeb. Mela jiena nipprova nħares lejha. Mhux dejjem mhux qed ngħidlek li tkun dejjem hekk il-ħaġa, imma l-maġġoranza nipprova naħdem dit-teorija. Jidher li għandek valuri tajbin anke mill-parents tiegħek, Glenn. Għaliex kieku ma toħroġ il-karattru. Nsemmilhom minn hawnhekk hija. Aħna dinina u ħuti, jiena żewġ subien oħra. Inti żgħir? Tan-nofs jien. Tan-nofs inti, fostani bħali. Jiena fostani. Nistani taħi vera, kien trobbija vera hekk. Inti favorit mill-ġenituri l-favorit? Le, ma stajt kelmu ċaru. Imma pereżempju, kif taqbad, il-mami inti pereżempju tant tħobb l-spettaklu. Ommi tgħid dak li xtaqt nagħmel jien f'ħajti, ħriġ tagħmlu inti. Inti tixbaħ lil-omma bħala karatu taħseb? Hija ħafna niġbaħha. U anke l-affarijiet li tħobbija tgħid li qatt ma rnexxi nagħmel f'ħajti jiena għax ommi kienet żgħira, xi ma kienx ġo familja sinjura staw jgħinu ħafna taf kif. Allura, mhux qed ngħid xobbi sinjuri, imma kien għexet fi żmien diffiċli ħafna. Fi żmien li dak li kulħadd ma jista' jagħmel ċertu affarijiet. Allura għenitna ħafna, għenum immens, mhux ħafna immens, u allura tgħidli tgħidlek li xtaqdem tagħmel f'ħajti taraħ fija. Allura jista' jkun forsi li tista' jgħidilna qarem ma ħanejdlek aħna tleta li aħna l-mimmi tagħha x'alla ħadd tidra xi kontrina. Ovvja. Għax xor rasek u biżej, bħal kull ommu. Bdejt feta żgħira ta' 13-il sena. Ekku. Għaw minn beda jizar. Biss inti bdejt ta' 13 sena. Jo bdejt ftit jizar ukoll. Minn dejjem kont inkanta tipo l-iskola u hekk dejjem kont involut, dejjem. Imma jisni ta' 13 sena, jisni qed tisma'. Kan jisni sejjaħ truħi. Tħadd it-titlu jisni taf kif li nibda hekk noħodha bis-serjetà bħala speċi. Kont ipparteċipa ġo festivals. Kont ġo festivals għadhom ma xi daw iż-żarek. U taskanta kemm iġġib konfidenza minn daw konfidenza kbira ġġib għaliex ċertu affarijiet għadhom sal-lum tipo ma jogħġbunix, imma li titlem hekk u tesponu ruħek quddiem nies. Dawn it-tip ta' festivals iż-żgħar kultant iġibu ċertu piki. Iġibu ċertu piki. U kapaċi ħassra tkun kantant forsi anke għaddejt minn najjina u tipo ġili anke nibda nara minn studenti tiegħi stess pereżempju. Ġili tinserta dak li jkun forsi tirtijaw li jerbaħ. Inti forsi mdorrini, għax titterbaħ. U m'għandekx moral dal-affarijiet għax inkella kapaċi vera ta' ħażin. U inti ma jfissirx li inti m'intix tajjeb għax ma tipplejsjax. Nagħmlu appell żgħir hawnhekk illi daw il-kantanti żgħar illi mhux importanti li tirbaħ. Għandek tmur sem, eżatt. Biex tibblidja l-esperjenza. Dak li tkun studjajt. Inti dejjem titlab f'livelli fl-affarijiet tiegħek, jekk hija f'dan livell, at least tmur ġodan il-festival, ġodan il-spettaklu u xinu li dak li taf tipprova tagħmlu. Istux irrelevanti jekk tiġix l-ewwel l-aħħar. It-tielet, l-importanti li tieħu l-esperjenza. Tieħu l-esperjenza u dak li taf toħorġu. Tesponih. Proset. L-ewwel kanzunetta Glenn hija Imagine ta' John Lennon. La, il-ħin huwa limitat, ta' ġifieri qatt mhu biżżejjed. Tiskanta, kull tant li jiġi hawnhekk ġadda l-ħin. Jaddi malaj. Sinnelli nħeddu pjaċir. Iva, ekku. Glenn, inti wkoll illum inti għallim fil-ħodu u għallim fil-għaxija.
u nitgħallem ukoll. Tibqa' titgħallem. L-esperjenza tiegħek kemm fix-xogħol filgħodu li għandek nagħllem music ġo Resource Centers, bħalissa qed naħdem mal-istudenti tal-Guardian Angel, il-Ħamrun, nselmilhom minn hawnhekk, u oħrajn li qegħdin il-Wardija, nselmilhom minn hawnhekk ukoll. U għarrofsinar nagħmel xogħol individual lessons ma' kantanti li għad jippromettu wkoll il-qudiem, il-vocal booth flimkien ma' Pamela Bezzina, u wkoll nagħmel parti u ndiriġi wkoll il-vocal troops li jagħmlu parti mill-vocal booth. Ovvjament mbagħad hemm l-anime gospel choir u attivitajiet oħra li kolli fajti bħal tiġijiet, il-band, tal-affarijiet. Dejjem on the go. Dejjem on the go. Għadek fejn ritratt tal-Eurovision Song Contest. Dak nasib kien ta' dis-sena. Ta' din is-sena. Ta' din is-sena. Esperjenza oħra. Fil-fatt nagħmel hekk kara, għaliex ovvjament kull kantant mhux waħdu fuq il-palk, għalkemm nidru aħna fuq il-palk performew vera x-xogħol. Iktar xogħol ikun tal-kantant, imma iktar mill-xogħol naħseb jien tal-kantant ikollu iktar responsabilità. Responsabilità mhux hekk. Iktar mill-xogħol. Il-baby li hija song inti trid. Inti tagħmilhom. Inti jkollok Eżatt, imma mbagħad għandek il-kommus u l-awtur fil-kassier pereżempju dis-sena kelli żeffina miegħi, ikollok tim apparti kien ikolli ħbib tiegħi li kienu qed jgħinuni minn wara li kwinti nagħmel l-affarijiet u nixxed. Ikolli ġifieri tim, allura meta nerbaħ mhux waħed kont nerbaħ, imma tim. Gillen, l-esperjenza ta' din is-sena kienet xi ħaġa stupenda kull min ipparteċipa fil-Eurosong ta' s-sena, għax kien hemm l-stage huwa kien. Il-fatt waħda me raġunijiet li ħajritni wkoll jiena nħobb il-Eurovision, ġifieri. U wara jisni 3 snin li rappreżentajt il-Malta, hekk jisni ħassejt li huwa żmien li jerġa' jkolli song ġdida u fl-istess ħin jisni bdejt ngħid hekk minn dak li palk hekk sabiħ li kienet sabiħ. Allura meta ma jkunx hemm Glenn fil-festival. Kemm xi nieqsa. Għalili jara. Xi ħaġa li. Ġlejdu li ma nagħmel xejn speċjali, vera. Imma jkun hemm xi ħaġa nieqsa. Hemm kantanti oħrajn, il-ġimgħa l-oħra kellna lil Eleanor Kassar. Jekk ma tkunx fil-festival Eleanor. Timmissjaj, isni hemm xi ħaġa nieqsa, ġifieri kantanti bħalkom li għadkom żgħar bħalek li jerbaħ diġà l-Eurosong u kellek ix-xorti tmur, imma ħassra li ma tibqax tipparteċipa u nieħu pjaċir meta taqbżu sena sentej, okej, fair enough, wara li derbħu, ma li terġa' tipparteċipaw, ħaġa sabiħa. Diment li tkun tħobb l-oġġett, ta' m'hemmx limitu il-Eurovision għandek ħaġa oħra wkoll. M'għandek xeta, ġifieri 16? M'hemmx xeta. Ġifieri se jkollok mit-sena. Infatti meta anke meta nara nies kbar, għax kultant ġieli jkun hemm min jgħidlek pereżempju. Kien hemm nannietu. M'għaddix żmienhom pereżempju. All right, mhux qed ngħidlek li lex forsi jkun hemm kan, imma diment li jkollok song tajba. Irrelevanti l-kantant minnu, imma għandi kollok song tajba. Glenn, ħammorru għas-song oħra, bis qabel għandak mistoqsija. Kantant Malti favorit tiegħek. Illi forsi jaspirak meta kont żgħir u tak ċertu boost. Jaġbuni ta' ħafna, ma kanzjoni qed interpreta waħda llum jiena minn ta' dan il-grupp ta' New Quarry u semmi Bartolo. M'għandix il-vuċi tiegħu, ġifier impossibbli kollok il-vuċi tiegħu. Il-vuċi tiegħu xi ħaġa vera. Ftit jistgħu jemetaw il-vuċi tiegħu. Is-songs tagħhom vera jogħġbuni. U l-kisra li għandu il-kantant. Ma naġġi, ma sa narġaw nisimgħu żgur. Ġieli smajt it-tfal tiegħu ikantaw u għandhom dik id-naqra għandhom ta' ġifieri vera nħobb pjaċir nismagħhom. Kantantek, vera timbru tiegħu vera jogħġobni dak il-kantant pereżempju. U mbagħad tajjeb li nsemmi wkoll u ħabib tiegħu, mhux nsemmi ħax il-ħabib tiegħu, Renato pereżempju. Tant huwa kantant li għadu sallum il-ġurnata, ċi għamel dak is-suċċessi kollha. U għadu umli. U vera dawn tant jipprova jgħinek ġifieri vera. Nselmulu minn hawnhekk. Nselmulek Renato, grazzi tas-support li tagħti lill-kantanti kollha illi. Ma temm oħrajn ta' ġifieri ma imma Renato kien mill-kbar. Naraħ li nixtieq li jkolli karriera bħalma kellu li sakemm nasal iż-żmien tiegħu. Għadu żgħir imma għadu żgħir. Għadu żgħir. Żagħżugħ fl-ispirtu kif. Ili nafu ħafna Renato, jien nafu ħafna u baqa' l-istess Renato. Mela, il-kanzun tal-jiem waħda mill-isbaħ kanzunetti tal-ħabib tagħna qatt minsi Semmi Bartolo għajnejn sbieħ illi interpretazzjoni differenti biss hija sabiħa wkoll, tibqa' sabiħa bħala kompożizzjoni. Ringrazzja l-Marko wkoll tal-arranġamentek bil-pjano. Sabiħa wis, dawn is-songs. U napprezza ħafna li tkantaw il-kanzunetti Maltin. Inħobb ħafna nkanta bil-Malti. Imma ma tantx jisu ġieli l-opportunità li tkantom, il-verità. Fit-tiġijiet u hekk ikolkom. Ġieli hija
Ndaħħal wahda jew tnejn. Japprezzaw No, pjaċir. Per eżempju, fit-tiġijiet, meta tagħmel xemx, per eżempju, in-nies tarhom jisom nemmelek jif u lew tarhom ħirġin biex jisnuha. Tanti maħbuba dik is-song xemx, per eżempju, ħafna maħbuba. Imma kif taqbad tgħid fis-sens il-festival speċjalment bil-Malti, fimt, hemmhekk isek biex tillonċja song hekk nara jien ikun hemm xi ħaġa, ikun hemm x'imkien fejn isek tillonċja. Hekk nemmen jien. Sek ir-radju l il-ġurnati, sfortunatament, ma nafx. Sek bl-Ingliż tillonċjaw bil-Malti tkun anke bl-Ingliż kultant saret tagħmelek biex. Imma naħseb li jerġajna qed intuwa daqsxejn spin tal-konsett ta' Maltija. Ana iktar imma. Imma daqsxejn hemm bżonn iktar. Hawnhekk ħammorru għall-anime. Kunċert tal-anime. Jekk alla jrid dis-sena wkoll. Ħajtella kunċert? Ħajtella kunċert ieħor. Kull sentej isu? Isu kull sentejn u nofs. Ħajtella kunċert ieħor, ovvjament mhux se niżvela dettalji għalissa, imma lej Ottubru Novembru, ovvjament imbagħad dettalji hekk. Naf li Pem taħdem ħafna. Nerġa' nċempelek u nerġa' niġi. Bil-qalb kollha, naf li Pem taħdem ħafna fuq dan il-kwajer. Ekku, fil-fatt id-dirġina u tagħmel ġiri Pem. Tu, xsib l-arranġamenti vokali tal-kor kollu. Ġini ġviri, di kont riġ bidej nramlu l-kor fil-bidu, ġviri da tinsemmi. Il-xsib tijak kien dan. Konna meta bdejnijek, konna bat kont kellimt ma Leontid, ma Pamela, imma l-lum il-ġurnata ġviri Pam, nispera biex tara tgħidli, ma kabbellajt li xogħol. Għax ta' ġviri, kif taqbad il-qalb li. Il-baby taħħa. Taf kif li. Ija, u naf li l-kantanti li għanda maħħa, intom kollha huma kantanti impenjattivi ħafna. Biss, fil-fatt dak huwa. Kulħadd jattendi. Dak huwa, policy ħanejdu hekk tal-grupp tagħna li qegħdin ftit u ma ħafna minna kantanti li b'xi mod jew ieħor għandhom il-karriera individwali tagħna. Intaqgħu kull nhar ta' tnejn, fil-fatt konna żinna l-nhar ta' tnejn għal raġuni li tnejn il-kantanti hawn Malta l-inqas forsi li jista' jidħollok xogħol bħal speċi. Imma u kull nhar ta' tnejn, ġifieri kull nhar ta' tnejn bis-sajf kollox aħna nintaqgħu. Ma nintaqgħux biss l-esperjenzi mużikali biss, ġifieri nintaqgħu irtiri, per eżempju, team building. ċfir namlu affarijiet li m'għandhom xaqsmu xejn ma' mużika. Imma tiltaqgħu. Imma nintaqgħu. Dak huwa l-ispirtu. Biex kemm jista' jkun familja, hija komunità żgħira. Din hija l-aħħar intervju. Hekk naraw, hekk qed naraw l-individual lessons li nagħtu aħna fil-fatt. Ġol Vocal Boot Studios. Hemmhekk ma xi kantanti minn tagħna, dan huwa Asensu jaħlu xogħol issa għax tanti hija xi ħaġa li vera nieħu pjaċir nagħmel. Ħafna, ġifieri għalkemm naħdem ma' Pamela, kollega li nħossni l li naħdem ma' Pamela li xaħna ħbib fil-ħajja tagħna u aħna ħbib close friends. Fehmt, ma fl-istessin naħdmu ħafna fl-imkien. Kif qed tara t-talent Malti la inti tallem minnhom il-ġurnat? Kif taraħ li Nagħlem u nitgħallem minn għandhom ħafna wkoll, ġifieri. Ħafna nitgħallem qed l-istudenti. Ħajkonna futur fil-kantanti Malti. Hekk nemmen. Ma parti li illum il-ġurnata, ġirin niftakar fi żmieni kena dawk il-każett u konna nisimgħu, ġirin minix minn dawn l-antik ta' nitkellem. Imma llum il-ġurnata ara kemm hawn tant għandhom xi simgħu il-kantanti anke sempliċement tmur fuq l-internet waħda YouTube u tisma' miżbilju ta' songs ħafna ġeneri u għandek dik ix-xort li inti tisma' u tesperimenta kemm tiflaħ għandek iċ-ċans. U wow, ġifieri għaw kantanti tal-għan. Meta kon zaħjien. Glenn, biex nieħu lyrics ta' songs bit-tape. U tamer namlu stop. U naġaw remind. Illum tista' tidħol u tista' tidħol illum ħafna drabi ssib karaoke version li tista' issibu vera easy. Anzi għamillek il-lira qed titleżaq kważi. Kif tixtieq? Ġifieri vera għandhom l-aċċess minn irid titgħallem illum. Għalkemm nemmen ovvjament dejjem, ġifieri mhux qed ngħidlek ġifieri kulħadd jista' jkanta ovvjament. Imma għax it-talent irid ikollok ukoll ġifieri. Glenn, il-ħin għaddielna ħi. Għadda diġà. Daqshekk l-aħħar. Ringrazzjak tal-istedina, ħadd pjaċir immens. Ħadd pjaċir immens. Ovvjament ikolkom bżonn ta' fejn imissibuni. U ovvjament nħamil kuntatt miegħek għalli meta għalla messa tal-later stage. Niġu wkoll. Glenn, l-aħħar kanzunetta li għandek hija kanzunetta My Girl. My Girl. My Girl, din hija song li meta kon żgħir
tallimta, meta kon żgħir, u jisnibqajt inġorra miegħi dis-song. Dejjem miegħi. Vera taġobni. Vera taġobni. Għax mhix ta' żmien xejn. Antika, għasta żmien imit qabel. Imma tallimta meta kon żgħir, u jisab Mike. Dejjem tiġri miegħi dis-song. Glenn, grazzi mill-qalb, aħna nawguralek minn qalbi kull suċċess, kull saħħa. Grazzi tanti ħolli. Dak il-gratulent. Dejjem ferħan. Provaw. Grazzi mill-qalb.